Toġbok l-iskola emme ux. Et narak ittir bil-ferħ jien. L-iskola sabiħa u titgħallem ħafna affarijiet, mhux veru? Wasalna? Diġà ġie kulħadd illum? Inbiss fadal emme. Issa sew? Fejn se tpoġġi? Isa, impost ħdejn li. Tiftakarhom kollha lil dawn? Ħdejn emme, hemm li. Ħdejn elle, emmi. Ħdejn ro, emmo. U fin-nofs, Miss Anna. Kulħadd lest u l-lezzjoni tista' tibda. Tgħid x'se tgħidilkom Miss Anna llum? Dik dejjem ikollha ħafna affarijiet sbieħ x'tgħidilkom? Emme, qed tismani jew qiegħed fi sħab? Isma' sewx qed tgħidlek l-għalliema. Mhux hekk qaltlek il-mama? Trid toqgħod bravu u jkollok moħħok hemm. Sabiħa din emme. Smajta x'qalet? Tridu tibnu xi ħaġa bl-affarijiet li ssibu. Bħal weraq, skuk, ġebel żgħir. Imma l-ewwel trid tagħżel lil xi ħadd ma' min tibni. Donna kamilt ħabib ġdid. Tajjeb, issa tistgħu tfittxu l-weraq u skuk ċkejknin biex flimkien tibnu xi ħaġa sabiħa. Ro diġà sab ġebla żgħira. Tgħid x'jista' jibni bil-ġebel. Mi sabet werqa ħadra u emme sab zokk ċkejken. Tgħid x'jista' jibni bit-skuk. Mo u Ro se jibnu xi ħaġa bil-ġebel. Mi u Elle se jibnu xi ħaġa bil-weraq. Li u Emme se jibnu xi ħaġa bit-skuk u l-weraq. Tgħid se jibnu dawn l-asafar ċkejknin. Mi u Elle mhux weraq biss se jużaw, imma raw ftit ġebla kbira sabu. Li u Emme bdew jibnu bil-weraq. Ma le, mhux sew, ir-riħ ħarbtilhom kollox. Ikollhom jerġgħu jibdew mill-ġdid. Mo u Ro għadhom qed jaħsbu x'jistgħu jagħmlu. Ella u mi donnom lesti. X'ċaqlembuta dik ħej. Emme u Li wkoll jidhru lesti. Tgħid se jkissra jerġa' r-riħ. Le, soda sewwa issa. Miss Anna qed issejħilhom. Naraw ftit x'ibnew. Torri? ċaqlembuta? U bejta. Kemm huma bravi, kemm bnew affarijiet sbieħ. Din kienet ġurnata tassew sabiħa, mhux vera emme? Trid terġa' tmur għada? Da żgur li jrid imur l-iskola. Emme jieħu ħafna gost l-iskola.